Kien hemm aktar minn 100 sottomissjoni fil-konsultazzjoni pubblika dwar il-liċenzjar tal-kontratturi li jaħdmu fis-setturi tal-kostruzzjoni, tat-twaqqih, tal-iskavar u tal-bini. Jum wara li ntemmet din il-konsultazzjoni pubblika li damet 6 ġimgħat, One News tkellem mal-Ministru responsabbli mill-ippjanar Stefan Zrinzo Azzoppardi. Il-Ministru Zrinzo Azzoppardi qal li din il-konsultazzjoni tat opportunità wiesa biex wieħed jgħaddi l-opinjoni tiegħu anke permezz ta' diversi laqat li kienu miftuħa għal pubbliku. Konsultazzjoni li wettaqna nista' ngħid li kienet waħda li tat opportunità wiesa biex kull min involut fis-settur jew kull min xtaq jagħmel xi forma ta' sottomissjoni ingħata kull opportunità. Ninnota kemm kienet numeruża ir-rispons u kemm kien qawwi anke bil-parteċipazzjoni ta' individwi li attendew għal laqat pubbliċi li għamilna biex niddiskutu dan is-suġġett. Il-Ministru għall-Ippjanar qal inħolqot diskussjoni interessanti ferm fejn irid jittieħed dan is-settur u sabiex tola l-kwalità tax-xogħol li jsir f'dan is-settur importanti. Fl-intervista ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, il-Ministru għall-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzoppardi qal la darba spiċċat il-konsultazzjoni pubblika beda il-proċess ta' evalwazzjoni mill-Gvern. Min issa l-qoddim jibda proċess ta' evalwazzjoni min-naħa tal-Gvern biex narblu dawk il-proposti kollha li ddaħlu u minn hemm jittieħdu d-deċiżjonijiet għax dan huwa Gvern illi jisma', Gvern li jiddiskuti, imma fl-aħħar huwa Gvern li jiddeċiedi. Din il-liċenzja se tkun qed tmur ukoll quddiem l-Unjoni Ewropea li se tgħaddi l-kummenti tagħha dwar din il-liċenzja. Dan se jwassal biex f'Ġunju se jibdew jinġabru l-applikazzjonijiet sabiex il-kuntratturi f'pajjiżna ikollhom liċenzja. Din il-liċenzja se tippermetti li jkun hawn statistika dwar kemm hawn persuni jaħdmu f'dan is-settur f'pajjiżna.